Fost id-drammi l-aktar magħrufa ta' Francis Ebeyer, insibu Menz, xogħol li jistħarreġ ir-relazzjoni tal-individwu mas-soċjetà. It-tim tagħna tkixxef dwar dan id-dramm ta' Ebeyer. Il-plays ta' Messieri kienu dejjem teatru tal-kontrasti ngħidlu jien. Allura hemm dik il-friction bejn daw iż-żewġ bejn George u Menz. Naturalment, mbagħad il-kast li kien hemm ikompli ħawwar l-istorja. Issa l-Menz, jiena llum ġibt manuskritt miegħi milli kien bagħat mal-konkors. U kien rebaħ il-konkors, mbagħad kienu tellgħu il-Manuel Theatre fil-1967. X'qed ngħidu kemm 50 years, kważi 60 years. U kienet apparti minn kważi kollox li qatt kienaw Malti fil-Manuel. Ġifieri kien hemm qisu qabad u qasam il-vija tat-teatru għaw Malta. Ġifieri kien perjodu produttiv ħafna għal Francis u meta mbagħad tellgħu l-Menz u anke mbagħad kien rebaħ bil-vakanzi tas-sajf l-istess perjodu u Boulevard mbagħad. Kien qisu ħadik il-fama Malta li jekk hemm play ta' Messiera u ta' Francis Ebeyer, you had to be there, tkun hemm, tkun parti minnha, tifhem tissir tafu. Menz inkiteb f'nofs is-snin 60 der fis-67 hawn Malta. Ġifieri kien f'dak il-perjodu meta Ebeyer kien qiegħed jikteb primarjament drammi b'tema wiesa' illi tista' tajt daw l-avvenimenti seħħew fi kwalunkwe parti tad-dinja. Sewwa kellu qabel Vakanzi tas-Sajf u Boulevard, dawk l-iktar tnej prominenti qabel dan id-dram, skużani. Jiġifieri qiegħed f'dik is-sitwazzjoni fejn għandu tema ngħidu hekk universali fejn qed jipprova jitkellem dwar il-bniedem u l-problemi li jiffaċċja l-bniedem. Hawnhekk il-problema bejn l-individwu u l-komunità, l-individwu u s-soċjetà. Menz huwa dan ix-xieħ illi dejjem ħolom illi hemm xi post li huwa perfett, hemm xi naħa fid-dinja fejn jista' jsib dak kollu li dejjem kien nieqes f'ħajtu. Sewwa u għalih dal-post huwa dil-belt li dejjem ħolom biha fejn kollox jisma' li jimxi b'mod perfett. Sewwa bħala karattru jiġifieri narawh billi naraw ir-reazzjonijiet tiegħu u l-komunikazzjoni tiegħu man-nies li jgħixu f'din il-belt. Menz huwa l-individwu. Is-soċjetà li qed jippreżentalna dram hija soċjetà fejn l-individwu ma jistax jeżisti, fejn m'hemmx ħelsien illi inti tkun tista' tiddeċiedi dak li trid. Huwa stat li f'ċertu sens huwa l-esagerazzjoni tal-welfare state biex ngħidu hekk fejn l-istat jaħsiblek għal kollox imma ma jħallik tiddeċidi għal xejn. Sewwa u din hija r-relazzjoni li għandu Menz u li naturalment ma jistax jaċċetta m'għandux saħħa biex jiġġielidha u jispiċċa jażel li jmut għaliex mhix sitwazzjoni li għalih hija aċċettabbli. Ħafna affarijiet li qed jitkellem dwarhom dwar din is-soċjetà nistgħu norbtuhom jew nassoċjawhom ma' Malta, l-idea tal-industrija tat-turiżmu li qed tikber, l-idea tan-nies li jħarsu jaraw x'qed jagħmel ħaddieħor u jnemsu fuq xulxin u jridu jkunu jafu kollox. Naħseb dawn huma affarijiet li risqin jew qed iresqu lil Ebeyer biex imbagħad jikteb drammi bħal ħadd fuq il-bejt li huma iktar iffokati fuq Malta. F'ħafna drabi meta Ebeyer jitratta problemi soċjali kien qiegħed jitrattom għaliex kien qed jarhom ġejjin fuqna. Pereżempju fi drammi oħrajn jitkellem ħafna dwar il-problemi ambjentali u l-qerda tal-ambjent. Hawnhekk naħseb li qiegħed jitkellem dwar
il-periklu illi l-istat jikkontrollalna ħajjitna b'tali mod illi ma jibqa' xejn illi aħna nistgħu niddeċidu għalina nfusna. Issa, fis-snin 60, naturalment kien hemm letteratura diġà qabel illi kienet qiegħda tantiċipa dan kollu, però Bejjer kien qed jara illi il-ċiviltà anki tal-punent, nħallu barra dak li qed jiġi naturalment fil-vant tal-Ewropa, imma anki fil-punent l-istat kien qiegħed dejjem iktar u iktar jikkontrolla kull attività umana li sseħħ propju f'dak l-istat. Issa, ir-rilevanza llum, jekk naraw ftit illum kif aħna kontrollati mill-konsum, pereżempju, l-idea li Bejjer jiżviluppa ħafna f'dan id-dram, bażikament hemm forzi kbar li jiddeċiedu x'nixtru, x'aġin nieklu, x'izraben nilbsu, eċċetera. Sewwa, u jekk ma nagħmluhiex, bħalma jekk mezz ma jixtrix il-pasta u jikolha, m'intix membru minn dik il-komunità. Sewwa ġifieri hemm dawn l-affarijiet li fi żmienna probabbilment huma aktar drammatiċi u aktar problematiċi milli kienu fi żmienu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.